Spoġġuni xkolla f'kaffa waħda. Veru l-aktar laqgħa t-Rabbi Ġesu kien għalina l-Farisej. Imma jien kelli rispett kbir lejh. U konna nitpaxxaw nisemgħu. Ma kontx niddejjaq ngħidha quddiem sħabi l-oħra tas-Sanedri li dan Ġesu ta' Nazzret ma kienx profeta bħall-oħrajn kollha. U forsi kien tassew il-Messija li konna jiena nistennew. L-ammirazzjoni lejh kienet tikber kull darba li nisimgħu. Jew minnhom sed intu f'darja għall-ikel. Mal-mejda ġibtu koll lill-uħud minn sħabi l-aktar rispettati. U li bħali kellhom idea tajba tar-Rabbi minn Nazzaret. Ħebbejn loqma ħobs u ta' tsembit jew tnejn tkellebna fuq ħafna kwistjonijiet importanti għall-popludi u r-reliġjon maħbuba tagħna. Sakemm daħlet hi. U ħasret il-gost kollu. Iva, dik iċ-ċerċura tal-belt. Sabet il-bit miftuħ u daħlet. U taret għal fuq. Ix teħtet tikbih dejn riġlejh u tixxottomlu b'xara twil. Jien rid l-art tibblani. Il-medimba magħrufa tal-belt fid-dar tal-Fariżew. Ġo qalbi għadda jel f'ħsieb. Imma ma ridtx nagħmel xenati. Dan, li kien profeta, kien ukoll jaf min hi u x'mara jgħid li qiegħda tmissu. Sakemm dak is-skiet stramp inkiser mill-kliem ħelu tiegħu. Donnu kien qara ħsiebi u x'affarni lu ġġudikajta hekk lil din il-baranija. Iddefendija bħal kieku kienet waħda minn ta' ġewwa. Ħafrilla. Ħabba kif jien l-oħrajn qatt ma konna kapaċi nagħmlu. Ħassejt li fl-istorja ta' mħabba ta' Alla għal din il-midimba, il-barrani li ma fehem xejn kont jien.